Żewġ atleti Għawdxin li ħaddu sehem fis-Special Olympics ġew onorati flimkien ma' numru ta' sportivi oħrajn mill-Gżira tat-Tliet waqt id-disa edizzjoni tal-Gozo Sports Awards fejn ġew ippremjati għall-avvanzi tagħhom f'diversi dixxilpini. Fil-fatt f'din l-edizzjoni Giuseppina Galea u Carmelo Pace nataw rikonoxximent speċjali għall-parteċipazzjoni tagħhom bħala parti mit-tim nazzjonali tal-Special Olympics. Sa dan it-tant is-serata organizzata mill-Ministeru għall-Għawdxin lill-isportivi Lara Calleja u Marlon Attard jirbħu it-titlu ta' Sportivi tas-Sena. Noel Grek ġie rikonoxxut bħala l-atleta attiv tal-fuq minn 45 sena u Raymond Attard ġie rikonoxxut tal-karriera sportiva tiegħu waqt li Kira Attard u Liam Daly ġew ippremjati bħala l-aktar atleti żgħażagħ promettenti. Il-Gozo Dream Yacht Racing Team ġie premjat bħala it-tim tas-sena. Mark Camilleri ġie rikonoxxut bħala l-uffiċjal tas-sena filwaqt li l-coach tas-sena ħadu Franklin Grima. Fl-indirizz tal-okkażjoni il-Ministru għall-Għawdex u l-ippjanar Clint Camilleri għal il-Gvern kommess li jkompli investi fl-isportivi u fil-faċilitajiet sportivi. Spjega li f'Għawdex minn barra l-investiment li qed isir fiċ-ċentru sportiv u akwatiku qed isir investiment kbir f'faċilitajiet sportivi oħrajn inkluż f'Albert Mizzi Stadium tal-Qala u fil-korsa tal-Żwiemel ta' Xħajma. Il-Ministru Camilleri fakkar ukoll kif tal-jiem ilu nfetħu l-applikazzjonijiet biex atleti Għawdxin jipparteċipaw fl-International Island Games li se jsiru s-sena d-dieħla f'Orkney l-Iskozja.